U allura eżistijaj, jew noħduha mill-qalb. Nixtieq nipproponilkom illi nitolbu mill-ġdid ir-rużarju fil-familja. Il-familja li tibqa' flimkien, li titlob flimkien, tibqa' flimkien, kien isostri Father Peyton l-Amerika u kol il-Papa Ġwanni Pawlu II. Ejjew nitolbu flimkien, nsibu l-ħin, namlu l-ħin biex nitolbu rużarju flimkien. Ħalli nħallu l-Ġesu Marija fiċ-ċentru tal-familja tagħna. Però rużarju mhuwiex biss it-talba tal-familja, u t-talba għall-familja. Allura nixtieq inħeġġeġ illi verament nagħmlu moviment spiritwali illi nħeġġu f'tant inizjattivi differenti li nitolbu rużarju għall-familja. Din ħaġa li aħna nagħmluha fil-qatt tat-talb tal-mir dejjem. L-rużarju nofruh għal diversi intenzjonijiet imma b'mod partikolari għall-familja. Għaliex nemmen il-familja fi żminijietna għandha bżonn mhux biss il-qawwa ta' raġuni, imma għandha bżonn ukoll il-qawwa tal-fidi. Li anke eżistijaj familji li jitolbu għall-familji, saċerdoti ejjew nitolbu għall-familji it-talba ta' rużarju, u nkunu aħna l-ewwel nies nitolbu rużarju, ħankunu ta' eżempju ħalli ma nkunux biss dak nilpritkaw imma ngħixu dak li nagħmlu. Nixtieq inħeġġeġ eżistijaj laqdiet u l-movimenti fil-Knisja. Itolbu ħeġġu biex jintalab ir-rużarju għall-familja. Nixtieq inħeġġeġ eżistijaj lilkom saċerdoti tibżawx issemmuha fl-omiliji, tibżawx issemmuha fl-avviżi, tibżawx tagħmlu appell imqanqa lin-nies. Ejjew nħeġġu, ejjew ma nibżawx inkunu ċkejknin, ejjew ma nibżawx nidru ċkejknin fajnejn id-dinja tidarbluha li għat-talba ta' rużarju l-muli jista' jagħmel dal-interventi. Imma hija anke Kristu dariblaħ, skandlu għall-lutu blu għall-pagani, imma dawk li jemnu għall-qawwa ta' Alla. Ekku rużarju wkoll eżistijaj, huwa skandlu bluha għal min ma jemminx, jew għal min jemmen imma jirraġuna biss. Imma għal min jemmen bil-verità, ir-rużarju jsir il-qawwa ta' Alla fi żminijietna. Nixtieq inħeġġeġ eżistijaj sabiex anke noħolqu inizjattivi pastorali. Insibu sitwazzjonijiet fejn niġbru n-nies jitolbu rużarju għall-familja u nofruha b'mod partikolari anke fis-sitwazzjoni ta' dibattitu li għaddej f'pajjiżna fuq id-dħul ta' divorzju. Ejjew noffru eżistijaj il-kawża minn qalbna lil Madonna, ċertament għal min jargumenta biss, għal min ma jemminx dan id-diskors bla sens banali ta' tfal li ma jagħmel l-ebda sens, però għal min jemmen dan huwa l-qawwa kemm nixtieqkom temnuha. Għax jekk ma nkunux aħna ħuti, eżistijaj aħna l-insara kattoliċi, aħna wlied Marija li nemmnu din il-ħaġa, min se jemmina? U jekk ma nemmnux il-mulej kif irriduh jaħdem, Alla ma jagħmilx magics, il-mulej irid il-fidi. Talba ta' rużarju mod kif aħna nuru l-fidi tagħna eżistijaj f'Ġesu permezz ta' Marija u fl-interventi ta' Kristu tal-Madonna fi żminijietna favur iż-żwieġ u l-familja. Aħna l-insara Maltin niftaħru ngħidu bil-konvoj ta' Santa Marija li kienet il-Madonna li rebħitna, li salvat il-Malta. Niftaħru bil-festa tal-Vittoria 8 ta' Settembru li l-Madonna eżistijaj ġabitilna r-rebħa u l-paċi. Ejjew nemmnu kif hemmnu ta' qabilna illi verament anka fi żminijietna il-Madonna trid tidħol għalina biex iġibilna anka ir-rebħa mhux eżistej isna din xi battalja, xi kruċjata bejn min jemmen u bejn min ma jemmenx, mhux xi kruċjata bejn li tiddivorzju minn ma jridux. Jekk jidħol id-divorzju f'Malta mhix il-Knisja li titlef, huwa pajjiżna li jitlef, huma l-bnedmin li jitilfu. Jekk id-divorzju ma jidħolx Malta, mhijiex il-Knisja li terbaħ, huwa l-bnedmin li jerbħu, huwa żwieġ li jerbaħ, hija l-familja li terbaħ. U għax dak kollu li huwa uman imiss il-qalb ta' Alla, jew aħna wkoll jinteressana eżistej minn dan kollu. Jimpurtana mis-sitwazzjoni ta' żwieġ u l-familja u nitolbu mill-qalbna ta' rużarju bħal tfal żgħar. Nemmnu fil-Ġesu, nafdaw il-Marija fil-qawwa kontra x-xitan li iva jaħdem fin biex jintroduċi d-divorzju f'Malta. Inkunu ċkejknin eżistijaj u nitolbu rużarju u nħallu l-qawwa tal-Ispirtu Santu tmiss il-qlub tan-nies responsabbli minn dan id-dibattitu u anka f'dawk illi